Il-Partit Nazzjonalista jibqa' jemmen f'ekonomija ta' kwalità u ta' eċċellenza, ekonomija li tibbaża fuq il-kwalità u mhux fuq il-kwantità. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-erba' żar il-fiera imtella minn Sigma, fiera li qed tilqa' 500 parteċipant minn madwar id-dinja kollha u li qed isservi biex is-settur tal-gaming jissaħħaħ permezz ta' networking bejn kumpaniji li jinsabu Malta u anke lilin. Mal-wasla tiegħu Bernard Grech intlaqa' mill-fundatur ta' Sigma Eman Pulis kif ukoll mid-direttur Clive Terribile fejn kellu l-okkażjoni li jiltaqa' ma' wħud mill-kumpaniji li qed jesebbixxu s-servizzi tagħhom matul din il-fiera li tibqa' għaddejja sa nhar il-ħamis. Bernard Grech fakkar kif kien proprju Gvern Nazzjonalista li welled din l-industrija numru ta' snin ilu. Numru ta' snin ilu ħloqna din l-industrija bħala Gvern Nazzjonalista hija industrija importanti f'pajjiżna li qiegħda tagħti u tikkontribwixxi ħafna lil pajjiżna mhux biss fejn jidħlu l-imħuħ imma wkoll fejn jidħlu allura l-valur miżjud tat-tip ta' ekonomija li aħna rridu u li għadha sal-lum tagħti ħafna u ħafna frott. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li avvenimenti bħal dawn huma importanti ferm għal pajjiżna għax iservu bħala promozzjoni għal kapaċitajiet anke tal-ħaddiema Maltin. Event bħal dan fil-fatt ilu jsiru wkoll ħafna snin u jkompli jressaq lejn Malta promoturi, eżibuturi, investituri illi jridu propri kompli investu jkabru il-negozju tagħhom f'dan is-settur. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni ċara għal pajjiżna, viżjoni li tibbaża fuq mudell ekonomiku li jagħti importanza lil kwalità u mhux il-kwantità. Nibqgħu bħala Partit Nazzjonalista nemmnu f'ekonomija ta' kwalità ta' eċċellenza u dan huwa eżempju ċar ta' kif nistgħu flok bit-cheap labor immorru għal industri u allura għal ekonomija illi tippermetti jobs ta' kwalità, investituri u investimenti ta' kwalità u tixbed lejn pajjiżna il-kwalità. Dak li rridu, il-kwalità. Allura nitilqu mill-medjokrità ta' Gvern Laburista fejn allura ħoloq ekonomija ta' medjokrità għal ekonomija ta' eċċellenza li tibbaża fuq il-valur miżjud u dan huwa eżempju ħaj il-gaming industry ħloqnija nibqgħu insostnuha, nibqgħu nkabruha f'pajjiżna. Preżenti għal din iż-żjara flimkien ma' Bernard Grech kien hemm id-deputati nazzjonalisti Alex Borg, Jerome Caruana Cilja u Ivan Castillo.